Id-deputat mexxej u Europarlamentari Laburista Alex Agius Saliba tenna li r-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew jinsabu f'kompetizzjoni qalila bejniethom dwar min minnhom se jagħmel l-akbar ħsara lil pajjiżna. Dan f'kontinwazzjoni mal-leġislaturi preċedenti fejn għall-aħħar 11-il sena għamlu ħillithom biex isibu kull skuża possibbli anke dawk mhux ġustifikati biex jattakkaw lil pajjiżna u lill-iżviluppi li seħħew fi ħdanu. Agius Saliba qal din il-ġimgħa stess ma kienitx eċċezzjoni lanqas. One News irrapporta l-erba' kif David Casa ftaħar li ltaqa' man-nominat Kummissarju Ewropew dwar is-saltna tad-dritt, id-demokrazija u l-ġustizzja l-Irlandiż Michael McGrath u ħeġġu biex jiffoka partikolarment fuq Malta. Minn barra hekk f'kummenti minn Brussell Agius Saliba ħabbar li l-Ewroparlamentari ġdid Peter Agius attakka lil pajjiżna fl-ewwel diskors tiegħu fil-plenarja fi Brussell waqt li uża s-soltu skuża. Ma dan isemmi wkoll kif ir-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista talbu li jkun hemm dibattitu ieħor dwar is-saltna tad-dritt f'Malta fis-seduta li jmiss anke jekk dan barra minn loku. Xi ħaġa li wkoll jidher li xabbat lill-istess grupp politiku li huma membri fih. Dak illi weduna l-Europarlamentari Nazzjonalisti fil-kampanja li għaddiet li ser jagħmlu gwerra qaddisa kontra Malta jidher li bdewha b'mod b'saħħtu ħafna din il-ġimgħa. It-tnejn li għadda Peter Agius f'dibattitu li assolutament ma kellux jaqsam xejn ma' Malta jew mas-salta tad-dritt żeffel lil pajjiżna f'dak illi għalih kien il-maiden speech tiegħu għalinna. U attakka lil pajjiżna fuq rule of law, fuq id-demokrazija, fuq il-protezzjoni tal-ġurnalisti, għal darb'oħra jerġgħu jinqdew bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizja billi jitolbu dibattitu ieħor, dibattitu reċiklat illi issa għajja lil kulħadd hawnhekk fil-Parlament Ewropew sabiex mill-ġdid jerġgħu jattakkaw lil pajjiżna fuq is-salta tad dritt. Tant dejqu lil kulħadd illi kemm li PP kif ukoll il-gruppi politiċi l-oħrajn il-bieraħ qalulhom ismani. Dibattitu nagħmlu kemm tridu, imma daqshekk riżoluzzjonijiet irriċiklati għaliex bajna nivvutaw fuq l-istess punti illi jilkom timbuttaw il-qudiem għal dawn l-aħħar 7 snin. Fatti riċiklati illi fl-aħħar mill-aħħar juru biss l-animu tal-Partit Nazzjonalista u tar-rappreżentanti tiegħu. Dik illi attakkaw lil pajjiżna u jinqdew b'kull okkażjoni possibbli sabiex jagħmlu dan. Il-kap tad-delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew u Viċi President tal-Grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi tem jgħid li min-naħa l-oħra ir-rappreżentanti tal-Partit Laburista se jkomplu jaħdmu kif dejjem għamlu biex ikunu l-vuċi favur is-sewwa u favur pajjiżna.